Kien hemm żieda qawwija fil-Maltin li bejn April u Ġunju għażlu li jagħmlu btala barra pajjiżna. It-tieni kwart tas-sena huwa perjodu fejn wieħed iktar jibda jfittex li jsifer. U din is-sena n-numru ta' Maltin li jażlu li jżuru pajjiż ieħor f'dan il-perjodu żdied bi 15.3%, dan meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet. Bħala medja l-Maltin sifru għal madwar 8 ijiem u bħal dejjem l-iktar pajjiżi popolari kienu dawk Ewropej, fuq quddiem nett l-Italja u r-Renju Unit. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jistma' li l-Maltin nefqu kważi 9 miljun euro għas-safriet tagħhom f'dan il-perjodu. Żieda ta' 16.8% fuq l-istess perjodu fl-2014. Jekk wieħed janalizza l-ewwel nofs tas-sena jsib li s-safar żdied bi 8.9% b'nefqa li tlaħħaq il-160 miljun euro. Ferm iktar minn kemm nefqu fl-istess perjodu s-sena li għaddiet.